Bl-iswed fuq l-abjad rapport dettaljat wera li l-konkos li ntuża l-Isptar Mater Dei kien difettus. Iddikjara dan il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela b'referenza u reazzjoni għal dak li ntqal waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Nazzjonalista nhar it-Tnejn li ġiet indirizzata fost l-oħrajn mill-eks kap Adrian Delia fejn intalab li r-rapport mill-kumpanija rinomata Erib għandu jiġi ippubblikat. Permezz ta' filmat fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-Ministru Abela kixef il-manuvri għarriqa tal-Partit Nazzjonalista dwar is-suġġett. Dan qed jagħmluh ovvjament għax jafu li għadda ħafna żmien u issa kollox ġie preskritt bil-liġi. Ovvjament huma jafu għandhom il-komfort tal-waiver li kien iffirma il-Gvern Nazzjonalista. Waiver huwa bażikament dokument ta' grazzja li ċaħħad lill-poplu u ċaħħad il-kull gvern li ifittex x'ġara u ma ġarax eżatt. Tam nifakkar kif il-kumpanija barranija Skanska li bniet l-Isptar Mater Dei kienet ingħatat waiver minn Gvern Nazzjonalista mexxi minn Lorenz Gonzi. Dan fi żmien li Skanska saħansitra kienet rappreżentata legalment minn Adrian Delia nnifsu. Dan il-biljett għaddeb li ngħatat Skanska minn Gonzi PN jorbot idejn lill istat Malti milli jkun jista' jieħu l-passi neċessarji għal dan in-nuqqas enormi fl-isptar prinċipali ta' pajjiżna. Gvern Laburista fl-2015 kien għamel inkjesta u analiżi dettaljata li jikkonfermat li l-konkos li jinbena bih l-Isptar Mater Dei huwa difettuż. Id-dokumenti qegħdin kollha hawn. Gvern Laburista ma setax ikompli bl-indaġni tiegħu imħabba il-waiver. Il-Ministru għas-Saħħa mela ċara wkoll kif ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa f'Mater Dei mhumiex affettwati minn nuqqasijiet serji li permetta Gvern Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista għadu qisu ma jridx jifhem li l-espansjoni li rridu nagħmlu ġewwa l-Isptar Mater Dei, ġifieri li ħanibnu unit għal psikjatrija akuta, dan ħajsir fuq konkos li ġie mogħti reċentament fl-2017. Bl-istess mod, l-espansjoni tal-emerġenza ħassir quddiem il-binja li hemm bħalissa mhux fuqha, issa nħalli n-nies jiddeċidu huma.